Dan huwa rheumatoid arthritis li huwa tip differenti kif semmejna qabel tar-rheumatizmu li ħafna drabi dana il-mekkaniżmu tal-artrite huwa differenti mill-osteoarthritis li jiġri f'dat tip tar-artrite il-ġisem jaħseb illi il-cartilage huwa xi ħaġa barranija allura jattakkah il-ġisem u ikun hemm l-istess fjammazzjoni fil-ġogi u it-treatment għal dat tip tar-artrite huwa differenti. Irrid jieħu ċertu mediċini apposta li jekk taqbdu kmieni tista' tikkontrollah, però jekk tħalli javvanza mbagħad id-deformities kif qed naraw fl-istampi jistgħu jkunu ħafna iktar severi mill-artrite komuni. Pjuttost tal-biżaħ ngħid ektar dawk li dejjem minn dawn in-nies meta tkun avvanzata ħafna anki jispiċċaw ma jkunux jistgħu jimxu u jkollhom bżonn għajnuna ġifieri għax tant tkun avvanzata taffettwa l-ġogi tal-irkub tiegħi u l-hips u ikollhom bżonn għajnuna biex jagħmlu kollox ġifieri. Ittermment isiru ġifieri dipendenti. Eżatt. Però qed ngħidu f'istat avvanzat. Aha. U din rheumatoid arthritis mhux l-iktar komuni. Ħaniftaħ il-linja li xkonvinta li aħna fil-waqt li nkunu qegħdin nitkellmu nħallu xi ħaġa żgħir li forsi hemm xi ħadd jistaqsina 5004355 0 ċemplulna tkellmu ma' Dr. Andrew u għajdulna propju x'tixtiequ tistaqsu. Għadna mela li wasalna f'dan l-istat għall-arthritis ħanajdu mhux għall-aromatiżmu. X'tip ta' mediċina, x'tip ta' kura hemm? L-eżerċizzju li normalment Dr. Andrew kull ġimgħa jsemmi kull darba li jkun magħna ħajsemma llum ukoll. L-eżerċizzju tajjeb biex il-piss ikun ikkontrollat u ma jkunx hemm piss żejjed fuq il-ġogi. Plus illi jgħin il-muskoli u l-ligaments li jissapportjaw il-ġogi biex il-ġog ikun b'saħħtu u protett. Allura meta inti tħadmu hemm inqas ċans illi titrabba l-artrite, ġifiri as such l-exercise dal-każ huwa importanti wkoll għax bl-exercise issaħħa s-support tal-ġogi. Però jekk inti jkun diġà qabdek l-artrite, mbagħad iktar ħadd jekk ikun diġà qabdek u mbagħad diffiċli biex tagħmel l-exercise biex speċi tirriversja l-proċess għax ma tantx tista' tirriversjah, dan huwa xi ħaġa li once li qabdek diffiċli biex tirriversja li ġara, però tista' tikkontrolla s-sintomi tiegħu u l-fjammazzjoni tal-ġogi b'mediċini wkoll li huma kontra l-fjammazzjoni tal-ġogi, painkillers, jista' jkun hemm anki topical gels li jistgħu jindilku mal-ġog kontra l-fjammazzjoni, supports għal-ġog meta jkun dajjef. Ġifieri hemm modi differenti kif inti tista' taljeva, mhux tista' ta' tifranka kompletament, però ħadd tibda tgħin biex inti tkun batuta inqas. Eżatt. Mela, ħanieħdu l-ewwel telefonata tagħna. Hello. Hello. Biex inkellem naqra tabibek jew. Bil-qalb kollha jdilna. Ħanejlek, jiena professur għalli għandi peġiet. Issa dil il-peġiet l-istess pal-artrite ġifieri. Baxxi waħda l-volum tat-televiżjoni. Le, il-peġiet hija kundizzjoni kompletament differenti, ma m'għandix taqsam mal-artrite, hija kundizzjoni li taffettwa l-għadam il-biċċa l-kbira, ġifieri as such, I mean, m'għandix taqsam mal-artrite. X'inhija li mhix ħaġa forsi taqsek komuni? Peġiets disease hija kundizzjoni li taffettwa l-għadam, jista' jkun hemm tibdil fil-forom ta' ċertu għadam, meta tkun avvanzata, u mbagħad dak li jkun anki jista' jkollu diffikultà bismi għax jaffettwa ċertu għadam ta' fej ikun hemm il-ġifieri l-widnej. M'għandix taqsam as such mal-ġogi, iktar hija marda tal-għadam. Forsi jkollna l-opportunità tal-qudiem li xi darba nirreferu għaliha wkoll nitkellmu fuqha. Ħanieħdu telefonata oħra. Hello.
Hello? Et nisimaw, kajdinna. Insallim le. Jena kukor. Pro setta l-program. Grazzi. Dan huwa program li jorqot li li direttament. Fil-fatt, ili nistaw. Għazin, jalla li li. Naħsefni, meta għat tej jitkellem fuq l-arthritis, u najdlek il-verita, għat ħan uqot nistenniħ, għallek kolli ċans inċempel, u nistaqsiħ xaħġajin. Proset, għajdin. Għatem ma mmort ħafna tobba. Jena, effettuat li fideja, kif urejtu il-pala tal-idej. Il-joints, il-knuckles. Ma nistax nalaqom l-ġieħ li għandi, specialment fil-kesħa, ikun tal-ġe, jintefħuli, pero jena għandi, nix insaq sit-tabi, wara jirrespondini, illi għandi l-laċtu fid-dem jien, very high. Sissa nizziltu għax etnuħu l-pinnoli għalijom u nizziltu. Illi nuħafna ċertu pinnoli. Ma nistax noqgħod nsemmi x'inhu ma hekk trid insemmihom. Xorta waħda. Jaf x'inhuma għalhekk tinkwita xejn. Joint care u neurorubina illi nuħu for the last 4 to 5 years. Imma effettwa l-ewwel f'dari mortant il-professur għalli għandek daqsxi arthritis ukoll fid-dar, però jien għandi l-onest ukoll għandi number 3, number 5 u number 7. Min talon. Però darba kont waqajt fuq spalti u naħseb minn hemm law għandi spalti ma niflaħi. Tafetwa meta taqa' jkollok xi inġeri partikolari passinju. Jekk taqa' fuq ġok li jkun affettwat bl-artrite, I mean tista' tagħmel ħsara, iżid il-ħsara li diġà jkun hemm bil-wear and tear tal-ġok. Kompli, għax waqaftek, skużani. Ejwa, kont waqajt u nalek il-verità ġejt fuq ħadida u bdejt. Nisimgħuk ta'. U bditt uġani, u bditt uġani minn dak iż-żmien. Imma fetwat nifon, imma hu on i, speċi orrajt issa, spalti li uġawni u idejja. Idejja meta tpoġġihom, tkun se torqod, trid ngħid bħana ra fejn se poġġi idejja. Ġifiri tant inċaqla idejja l-hemm u law illi ma jtunix taf biex qed nistrih daqsxejn biex forsi ħadd ieħor jismani illi hemm hot water nagħmel is-sapun magħhom anke nqum billej naħsilhom bil-fetel u dana u nagħmel daqsxejn ġell fuqhom insomma u U dan. Permetti li, senjur, skużani, għan aġlek, ma il-ħin aħna dejjem kontrina, x'naf li xtaqt tistaqsi mistoqsija ta' mal il Dr. Andrew. Għajdinna. Nixtieq inkun naf, hemm xi pinnoli għalihom? Għalihom għall-arthritis tal-idej. Għandi idej, per eżempju, issa minn fuqin ħafna. Laqqas nalaqhom jiġifieri swaba, ma jtinix li naqqas tista' taqbad biċ-ċakarta bihom. Tittara, tittara eżatt il-kawza tal-artrita xini. Jekk ix artrita li ġeja mill-gotta jew artrita li ġeja minn kundizzjonijiet oħra li tista' tiċċekkja b'testijiet tad-demm. Mbagħad skont ir-riżultat li ikollok tieħu treatment illi huwa adattat għat-tip ta' artrita li għandek. Plus, illi tista' tieħu mediċini anti-inflammatories li huma adattati għal kull tip ta' artrite. Però daw jridu jiġu suġġeriti mit-tabib speċifiku li jkun iċċekkja il-każ tiegħu individwali. Ma nispera li wieġib ngħixser. Grazzi lilek, Dr. Andrew, għal darb'oħra bħallum ġimgħa biex jekk intom tixtiequ tagħmlu appuntament bħana bħalli għamel da senjur fibromyalgia u x'hekk ma' Dr. Andrew mal-papa biex niftehmu. Ġifieri bħallum ġimgħa ħankompru nitkellmu mat-tabib din id-darba fibromyalgia, ħanaddu mal-ewwel fuq waqt li nerġa' ngrazzi għal Dr. Andrew għal wiċ ġdid niltaqgħu ma' Ġosmar u ma' Mendi ivvutawlhom u erpu dan is-sufan tal-Zigana Designs li jinstab Rudor Street. Sliema, tlaqna.